L-Awtorità tax-Xandir għandha tagħmel xogħla għandha obbligu illi tiżgura li l-PBS ikun bilanċjat. Hekk stqarr il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'kummenti lil ġurnalisti fit-tmiem laqgħa urġenti li talab hu stess ma' chairperson tal-Awtorità Frank Farrugia. Hija awtorità li bil-liġi għandha poter fuq ix-xandir kollu, partikolarment fuq ix-xandir pubbliku. Li mhuwiex ix-xandir tal-poter, imma huwa x-xandir tal-pubbliku Malti u Awċi. U ra mhux possibbli iktar u mhux aċċettabbli aktar għalina illi x-xandir pubbliku jibqa' maħkum minn Kastilja, jibqa' maħkum mill-Prim Ministru biex jikkontrolla l-aħbar, anzi anki kultant jimmiżinforma billi jagħti aħbar li huma anki folots. Tul il-laqa Bernard Grech rendi kont li ċ-Chairman tal-Broadcasting Authority dwar sensiela sħiħa ta' okkażjonijiet fl-aħħar xhur fejn ix-xandir pubbliku, preċiżament l-aħbarijiet ta' TVM, żbilanċja ruħu sfaċċatament bil-mod kif irrapporta. Fost dawn semma kif meta l-Partit Nazzjonalista wiegħed li meta jkun fil-Gvern jagħti l-mediċini b'xejn tal-IVF sar servizz fl-aħbarijiet li manipola l-verità. Bernard Grech spjega kif ix-xandir nazzjonali li ħallas għalih iċ-ċittadin Malti qed jonqos ta' kuljum fis-servizz li qed jagħtih, billi qed jibqa' jiġi manipulat mill-Gvern u jirrapporta skont id-direzzjoni li tingħatalu mill-Gvern. U qal li l-manipolazzjoni testendi wkoll għall-istili differenti li bihom qed ikunu rrapportati l-konferenzi tal-Gvern u dawk tal-Oppożizzjoni. Spjega li fl-aħħar xahrejn u nofs il-Gvern ingħata spazju b'aktar minn 130 klipp fil-waqt li għan-naħa tal-Oppożizzjoni lanqas intervista jew kumment wieħed. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista li kien akkumpanjat mill-Viċi Kap David Agius u s-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino irrifera wkoll għall-ittra li ntbatet lill-producers tal-programmi ta' ġrajiet korrenti fuq TVM fejn intalbu jagħtu l-lista tal-mistiedna u suġġetti tal-programmi minn ġimagħtejn qabel jixxandru. Bernard Grech sostna li dan juri biċ-ċar kif kollox qed ikun ikkontrollat minn fuq. Dan jfisser illi hemm kontroll ukoll tal-immedjatezza. Ifisser il-ġurnalist li jrid jagħmel programm dwar xi ħaġa, dwar skandlu. U issa aħna mdorrijin ħafna bl-iskandli spissi li taħdan il-Gvern, illi kun irid jagħmel programm fil-għaxija ma jistax. Għaliex? Għax ma laħaqx informa ġimagħtej qabel. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li biex verament ix-xandir pubbliku jkun jimmeritah li jissejjaħ parti mir-raba' pilastru tad-demokrazija irid ikun ġust u imparzjali fil-mod kif jirrapporta u mhux jibqa' jservi ta' notice board għall-Gvern.